Fis-seduta parlamentari tal-ħamis filgħaxija l-Parlament iddiskuta l-abbozz tal-liġi privat tal-Partit Nazzjonalista biex l-ambjent isir dritt fundamentali fil-Kostituzzjoni. Ix-Shadow Minister għall-Internu Sigurtà Derin Karabot għalli dik tal-lum seta tkun ġurnata storika għal pajjiż. Sejjaħ l-emenda bħal opportunità biex Malta timxi mal-bqija tad-dinja biex fl-ogħla liġi tal-pajjiż ikollha dritt li kull Malti wawċi jgħix f'ambjent nadif, san u sostenibbli. Għalli l-Partit Nazzjonalista tal-applit tal-ħbiberija tal-Gvern favur l-ambjent u wera ruħu dispost li jtejjeb din il-liġi u rrefer għal dik li sejjaħ miżinformazzjoni konsistenti mill-Gvern li qal jinsab f'paniku dwar idea li wellet il-Partit Nazzjonalista. Qalli fil-waqt li Malta firmatarja ta' dan id-dritt fuq livell internazzjonali għal xi raġuni il-Gvern ma jridx idaħħlu għal Maltin u Lawċin. Min-naħa tagħha l-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli sejħed din l-emenda bħala mossa disprata tal-kap tal-Partit Nazzjonalista biex jipprova joħroġ mill-fjask li daħal fih. Qalet li l-emenda proposta mill-Oppożizzjoni mhix studjata u m'għaddietx minn konsultazzjoni xierqa. Qalet li l-bidla trid issir fl-interess ta' kulħadd. Ir-referi tal-bosta qdiet li esprimew tħassib serju dwar din l-emenda, inkluż l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol, il-Federazzjoni Maltija tal-Motorsport u l-Aqda Piroteknika Maltija. Il-Ministru Dalli kwotat li l-esperti legali jwissu li l-proposta tal-Partit Nazzjonalista seta tisservi ta' arma għal min m'għandux interess ġenwin. Intervjena fil-Parlament anke l-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard li qal dak tal-Partit Nazzjonalista kien proċess populista, nieqes mill-konsultazzjoni u dialogu. Qal li l-abbozz der nobli fil-ħsieb tiegħu imma joħloq konfużjoni għax qalu mimli problemi legali, kostituzzjonali u politiċi li ma jistgħux jiġu ignorati. Stqar li dak propost mill-Oppożizzjoni u kostituzzjonalment skorrett u responsabbli. Qal li kif inhu l-abbozz ma jservix lill-ambjent imma jipperikola l-funzjonament tal-Istat u l-fiduċja fil-proċess demokratiku. Fl-eluq tad-dibattitu parlamentari il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg iddikjara li ministri bagħtu direzzjoni lil laqdiet biex jibgħatu stqarrijiet kontra l-Oppożizzjoni u jippruvaw ibeżżaw mill-babaw. Kompla jgħid li Gvern Laburista dam xhur u snin ikaxkar saqajh fuq dan l-abbozz li se jaħlu ta' importanza nazzjonali. Semma riforma fil-liġi tal-ippjanar li qal mhix fl-interess tal-poplu Malti wawċi kollu u wieħed li l-Partit Nazzjonalista sa jibqa' jiddefendi l-identità tal-pajjiż.